kollox, hej, xemma jaħdem. Ara, xizbuħija. Ara, safety first. Tiġi xtejtu li bitarkana, ta' Ara, saqajja, għaskidek. Għawek, suppost għanna toqba biex jinżel l-ilma. Il-maduma tixeqlek fuqa. Ara, naqra. U bittati għal fuq. Għawek suppost fuq xar, kelli kunem kaħħal. Accident bitriq. Bil-bomba, għax nistawlu dawa, bomba tal-daw. Nerqu. Ħanut fuq isfel bla daw. Ħana ħib fuq bla daw. M'għandniex għalfejn nikbu. Fil-kera dejjem waslet fil-ħin u kif suppost. Mara. Ħaru sħiħ bla daw. Problema oħra di li la fuq sentejn hawnhekk. Jidħol l-ilma fuq il-mejn tad-dar. Ma hawnhekk m'hawnx ilma, għoli ħaraħ, hemmhekk m'hemmx ilma. Hawnhekk m'hawnx ilma. Imma rana bix-xugaman. Safety first, eh? Barra, barra. Jemmiek, barra. Dan kollu hija ġolta nottijaj, għalara. Jien għalek naħdem, għalek nħallas il-bolla u il-kaxxa jien. Għara, ħin. Dak kollu isfel nizel. Kollu. Dak xogħol.